Is-sena l-oħra Malta rreġistrat l-akbar żieda fiċ-ċittadini li siefru bl-ajru lejn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea meta mqabbel ma' sena qabel. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat. Minn din l-istatistika ħareġ li ż-żieda fiċ-ċittadini Maltin li siefru is-sena l-oħra kienu ta' aktar minn 33% meta mqabbel mas-sena 2022. Dan huwa ferm iżjed mir-rata medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea bir-rata hawnhekk hija ta' 19.3%. Dan ifisser differenza ta' 14%. Skont dawn iċ-ċifra ħareġ kif is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea kollha kellhom żieda f'dawk iċ-ċittadini li siefru s-sena l-oħra meta mqabbel ma' sena qabel. Ħareġ ukoll li wara Malta bl-akbar żidiet fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea huma s-Slovenja u r-Repubblika Ċeka. Dan filwaqt li l-inqas pajjiżi li rreġistraw żieda huma l-Estonja, il-Greċja u l-Litwanja.